L-Aġenzija tan-Nazzjonijiet Magħquda għar-Refuġjati laqgħet id-deċiżjoni ta' Malta li tisieħeb fl-isforzi li qegħdin isiru madwar id-dinja biex sa 6 snin oħra tiġi indirizzata b'mod konkret il-problema ta' refuġjati u immigranti li huma bla ċittadinanza, jew kif huma magħrufa aħjar stateless. Fi-stqarrija, il-UNHCR faħret id-deċiżjoni ta' Malta li tirratifika l-Konvenzjoni tal-1954 dwar persuni mingħajr stat. Din hija deċiżjoni importanti u mument storiku għal Malta. Pass ta' min ifaħru għaliex b'mod konkret Malta qiegħda tagħti sema fil-ħarsien ta' persuni mingħajr stat biex naradikaw dan il-fenomenu madwar id-dinja, qal id-direttur tal-Buro għall-Ewropa Pascal Moreau. Ir-ratifika ta' Malta tal-Konvenzjoni tal-1954 dwar il-persuni mingħajr stat issegwi l-aħbar tal-Gvern li saret waqt laqgħa għolja li matula saru total ta' 358 weda minn gvernijiet, soċjetajiet ċivili u waqdiet reġjonali u internazzjonali fosthom 252 stat. Fl-Ewropa, Malta u pajjiżi oħrajn ħabbru 40 inizjattiva biex jilħqu dan il-għan li jġib fit-tmiema din il-problema. Il-kwistjoni tal-persuni mingħajr stat tolqot miljuni ta' nies minn madwar id-dinja. Ħafna drabi dawn jiċċaħdu mill-jeddijiet bażiċi tagħhom u għarfien uffiċjali li ħafna nies jeħduha bħala xi ħaġa skontata. Fil-preżenta madwar 3 miljun u 900,000 ruħ mingħajr stat fi 78 pajjiż. Madankollu il-UNHCR tistma li t-total huwa ferm aktar minn hekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.